Fil-konfront ta' bejn it-timiet li qegħdin fis-7 u 8 post tal-klassifika kienu Sliema li ħarġu rebbieħa 3-2 kontra Ħamrun f'partita li offriet 5 goals. Il-Wanderers fetħu l-iskor fil-21 minuta lob b'ġmil ta' free kick tas-solitu Mattias Muċardi li spara fl-anglu tax-xibka. 4 minuti wara Ħamrun ġabu draw wara nuqqas ta' komunikazzjoni mid-diviża Slimiża u żball ta' Żammit li wassal il-ballun f'saqajn Arter Farija Machado li minn barra l-kaxxa lemaħ l-asta vojta u tefa l-ballun ġewwa. 2 minuti bis wara l-Spartans dawru r-riżultatu marru 2-1 minn fuq meta l-Ajdin Mikallef kien stupend daħal tef fil-kaxxa mix-xelluk u minn din il-pożizzjoni Angolata prova jixħet lejn in-nofs ballun li ħabat mal-ponta taż-żarbun ta' Kerċo qabel daħal fix-xibka. It-tim ta' John Buttigieg żgur li ma setax jibda t-tieni taqsim aħjar u reġa' dawar ir-riżultat favorih f'temp ta' ftit minuti. L-ewwel bi free kick identiku tal-ewwel gowl kien Ricardo Calisto li spara fir-rokna u 3 minuti wara Daniel Zerafa waqqa lill-Frenċi Eros fil-kaxxa u Daryl Aġus saffara l-penalty. Muċardi tefa l-Slimiżi għal darb'oħra minn fuq kif ma fallix mill-11 metru għal skor finali ta' 3-2.